Il-Gvern ta' Robert Abela għadu ma jridx jappunta inkjesta indipendenti sabiex jinvestiga id-deal skandalus tal-wind farms fil-Montenegro, ftehim li kompla jikxef kif Kastilja tinsab merqa fil-korruzzjoni. Mistoqsi minn Net News, il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri qal biss li qed issir inkjesta mill-Pulizija dan fil-waqt li l-korporazzjoni Enemalta ma ċaħditx l-allegazzjonijiet dwar il-proġett tal-wind farms illi sewa lil pajjiżna 10 miljun euro. Bħala gvern se tappuntaw inkjesta indipendenti biex jinvestigat l-iskandlu tal-Montenegro. Proġettek diġà l-Pulizija tinvestigaw, għandhom investigaw dak kollu li għandhom investigaw. Fil-waqt li l-Gvern qed jirreżisti inkjesta indipendenti li Enemalta konfermat mat-Times li qed issir investigazzjoni interna min-naħa tal-kumpanija dan wara li ġie żvelat li 17 Black li sida huwa negozjant Jorgen Fenek għamlet miljuni ta' euro fi profitti minn dan il-ftehim. Fit-tweġibiet li Times, l-Enemalta irrifjutat li tiżvela minn kien il-politiku wara dan id-deal. Qalet biss li lura f'Marzu tal-2014 il-Gvern Malti informhom li l-korporazzjoni flimkien ma' Shanghai Electric li għandha terz mill-Enemalta kienu qablu biex jinvestu f'dan il-proġett. F'Diċembru tal-2015 il-kumpanija tal-Istat xtrat isħma f'dan il-proġett għal prezz ta' 10.3 miljun euro, ġimagħtejn biss wara li l-istess isma kienu jiswew terz ta' dan il-prezz. Dak iż-żmien il-Ministru għall-Enerġija kien Konrad Mizzi. Kelliema l-Enemalta stqar ma' Times illi il-kumpanija ma kellha l-ebda idea dwar it-transazzjonijiet ta' flus relatati ma' dan il-proġett, wis inqas mal-allegati atti kriminali marbuta miegħu.